Skont l-informazzjoni li qed toħroġ online, Net News jista' konferma li fl-aħħar siegħat erba' persuni oħra mietu bil-COVID-19 f'pajjiżna, b'hekk in-numru ta' vittmi żdied għal 656. B'kollox fl-aħħar ġimgħa kellna 18-il mewta kaġuni tal-pandemija, bejn il-ħamis u l-ġimgħa nstabu 659 każ ġdid ta' COVID-19 filwaqt li fiqu 420 persuna oħra biex hekk in-numru ta' każijiet attivi tela' għal 8592. Għal-jum ieħor, informazzjoni minaħat għal-gvern dwar is-sitwazzjoni fl-isptarijiet baqgħet ma ħarġitx.